Rapport tal-Awditur Ġenerali fuq il-faċilità korrettiva ta' Kordin innota sens ta' ordni, organizzazzjoni u ndafa u rikonoxxa wkoll li reċentament sar titjib notevoli fuq l-infrastruttura tal-ħabs. F'rapport ippubblikat l-Awditur Ġenerali għaraf ukoll li l-abbuż mid-droga fil-ħabs naqas b'mod konsiderevoli. Hawnhekk l-Awditur qal li dan sar f'ambjent li huwa suscettibbli għal sfidi f'dan il-qasam. L-Awditur osserva wkoll in-numru ta' uffiċjali korrettivi kif ukoll ta' professjonisti inkarigati mill-kura u l-integrazzjoni tal-priġunieri fis-soċjetà żdied matul dawn l-aħħar snin iżda fadal iżjed xi jsir biex jissaħħaħ ir-riżors uman tal-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi. L-Awditur semma li sar investiment fir-riżors uman fejn mhux biss il-ħaddiema tal-faċilità qed igawdu minn kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar iżda fuq kollox sar investiment sabiex ikunu impjegati n-numru ta' professjonisti li qed jaħdmu fl-oqsma tal-mediċina, tal-psikoloġija u l-psikjatrija, kif ukoll numru ta' care workers li qed jaħdmu fuq pjan ta' kura għal kull priġunier. L-Awditur innota wkoll it-tisħiħ u l-manutenzjoni tal-infrastruttura tal-faċilità, b'mod partikolari l-investiment fil-Medical Intervention Room fejn il-priġuniera qed jieħdu servizz ferm aħjar u ta' kwalità u l-fatt li records interni huma miżmuma b'mod tajjeb fejn kollox jittieħed kont fuq u fosthom anke proċessi ta' dixxilpina. Fi stqarrija l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri laqa' dan ir-rapport pożittiv tal-Awditur Ġenerali fuq il-ħabs ta' Kordin. Dr. Camilleri qal jeħtieġ inkomplu nibnu fuq il-ħafna tajjeb li sar fl-aħħar snin, dan billi jdaħħal riformi li se jkunu rakkomandati fil-konklużjoni tal-inkjesta li ħatar ftit tal-ġimgħat ilu u anki wara evalwazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tar-rapport tal-Awditur Ġenerali.